Xahar qabel il-ftuħ tal-iskejjel, il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici m'għandu ebda ħjiel dwar il-protokolli għal kontra l-Covid jew taħt liema xenarju se jinfetħu l-iskejjel. Dan meta l-istess Ministru ammetta ma' Net News li din hija mistoqsija li qed jagħmlu diversi nies fosthom għalliema u ġenituri. Hemm xi data partikolari meta joħorġu tal-protokolli jew fl-im xenarju ħajiftħu l-iskejjel? Fil-fatt din hija l-domanda li qed jagħmlu n-nies. Owen Bonnici stqarmala li l-protokolli jinsabu fi stadju avvanzat iżda mhumiex lesti. Dan meta fadal ukoll diversi laqgħat ma' entitajiet differenti propju qabel kollox ikun finalizzat u l-pubbliku jkun infurmat. Il-ġimgħa ħajkun fadal xahar eżatt għal ftuħ tal-iskejjel. Il-protokolli li għamlu l-awtoritajiet tas-saħħa huma fi stat avvanzat ħafna fil-fatt fadal l-aħħar laqgħa mustessir illum bejn illum u għada nagħmlu l-aħħar laqgħa finali mal-awtoritajiet tas-saħħa biex imbagħad inkunu nistgħu nitkellmu mal-stakeholders u ninfurmaw il-pubbliku. Meta rġajna staqsejnieh dwar meta ser joħorġu l-linji gwida l-ftuħ tal-iskejjel, din id-darba l-Ministru sqar li dan għadu ma sarx minħabba li l-MUT tixtieq aktar laqgħat qabel ma tinħareġ informazzjoni. L-MUT urid ix-xewqa li nitkellmu iktar, m'għandix diffikultà assolutament li nitkellem iktar mal-MUT sabiex naslu għal qbil kemm jista' jkun għal ftuħ tal-iskejjel. Min-naħa tagħha l-MUT rrimarkat kif daqqa waħda l-Ministeru għall-Edukazzjoni irid iħaffef il-proċess u joħroġ il-protokolli nhar il-ġimgħa li ġej. Minkejja li waqt laqgħa li kellha l-MUT mal-istess Ministru fl-ebda ħin ma semmew il-protokolli li se jinħarġu l-ġimgħa. Huma sostnew li dawn ma jistgħux jinħarġu mingħajr ma jkun hemm l-input tal-edukaturi u huwa ċar li dan mhux ser ikun possibbli jekk il-Ministeru jippubblika linji gwida millum għal għada. L-MUT stqarret li mhux ser tħalli lill-Ministeru jgħaddi romplu minn fuq l-edukaturi. Għaldaqstant l-MUT ddikjarat li mhix lesta li tiddiskuti b'ħafna għaġla l-protokolli speċjalment jekk id-deċiżjonijiet diġà ttieħdu.